Il-Partit Laburista qal li l-Partit Nazzjonalista qed jagħmel minn kollox biex jaħbi tajjiru l-insulti li saru kontra l-Gvern Malti u l-Prim Ministru wara li tilef il-kontroll tal-Kunsill Ġenerali tiegħu stess. Fi stqarrija tlieta filgħodu l-Partit Laburista spjega kif l-istess Kunsill Ġenerali ta' tmiem il-ġimgħa spiċċa biss manifestazzjoni ta' attakki u kummenti dispreġjattivi, inkluż fejn il-Laburisti tqabblu mas satanisti wara li l-Kap Nazzjonalista Bernard Grech ħalla lil kulħadd jittewweb għall-viżjoni tiegħu. Fil-fatt in-net stess iddeċida li jagħti prominenza lil din l-aħbar bħala wieħed mill-messaġġi importanti ta' dan il-Kunsill Ġenerali. Iżda wara kundanna ġenerali kien kostret jelimina għal kollox ir-referenza din id-dikjarazzjoni. Issa l-Partit Nazzjonalista reġa' dawwar il-kanuni fuq l-Istazzjon Nazzjonali għax skontu mhux sew li fl-aħbarijiet prinċipali tiegħu ġiet irrappurtata reazzjoni tal-Partit Laburista għad-diskorsi fil-Kunsill Ġenerali. F'talba oħra li għamel lill-Awtorità tax-Xandir is-Segretarju Ġenerali Michael Piccinino għedet lil TVM li ma jistax jattribwixxi l-kliem li ntqal fil-Kunsill Ġenerali lill-Partit Nazzjonalista. Il-Partit Laburista temm jgħid li dak li ġara fil-Kunsill Ġenerali u biss riżultat ta' kif il-fera estremista ħadet f'idejha tmexxija assoluta tal-Partit Nazzjonalista.